kriżi ta' identità. Għada ma tafx jek kiex. Il-futbol player jon kellek kiex il-referi. Kriżi ta' identità kbira għanda. Għamurru għal waqfa zera ta' reklami, kundu ma kommina uftit, juħor jibda xo uftit vib mot uffiċjali. Is-sera ta' tajba nsellmilkom nilqakom għal Show of TV it-tlieta fil-għaxija u għalhekk b'mod puntwali aħna nkunu qegħdin hawnhekk fuq l-istazzjon favorit tagħkom l-istazzjon One sabiex ovvjament inqattaw flimkien dawn is-sigħat li jkollna hawnhekk it-tlieta fil-għaxija ovvjament b'ħafna divertiment flimkien mal-mistidna tagħna. Min jaf min se jidħol minn dak il-bieb il-lejla. Però issa wasal il-ħin sabiex nistieden ħdejja tkun qiegħda miegħi ta' kull ġimgħa dik li llum ħadet għaliha għax qed tilha li beled ballun, però ħoj. Trid tammettiha għax qed issir qisha fażun. Sinjuri, La Monolita! Kellek bżonn żewġ tibla'lem f'idek. Qed. Ebda tkun diskriminanti. Ebda kompetile. Ismani, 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 ismani. Il-blalen tiegħhom li jeżgħu tiegħek. Skużani, sorry. Right, niċċajt ejja ma' nalita. Ismani, naf li l-ewel skwalifikajdek, pero, jekk trid u titlobni forsi b'edukazzjoni b'naqra ħniena, nerġa' nilablu oħra miegħek. Le m'hemmx għalfejn, m'hemmx għalfejn noqogħdu nilagħbu ta' m'għandix ħabta. Ħa nerġa' ngħidilek, jekk tkellimni naqra bil-ħniena, forsi nerġa' nilablu oħra. Le, onestament, ma' vera, ma' nilagħbu xejn u laqasħa. Ħa ngħidilek tal-aħħar, jekk titlobni naqra bil-ħniena, forsi nċedilek nilablu oħra. Le, ma' rridx nilab, onestament ma' rridx nilab. Wajja minn il-pjaċiri noqogħdu logħba. Le, sorta, jien qed ngħidlek m'għandix ħabtejt nilab iktar futbol. Għalfejn, jien ma nistax naqbad naqgħod logħba waħdina. Fil-każ jekk trid tilab logħba futbol issa minn hawn ftit oħra post għandu jiġi Gilberta Jones u għajt lilu lab logħba miegħu. Ma dak professjonali jiena mhux ħattemiċer bħalek irid nippraktisja. Mhux hekk ma. Waslu. Sinjuri, waslu l-mistiedna ta' din il-ġimgħa il-futboler Gilberta Jones flimkien mal-preżentatriċi Clara Jones Ordway. Hello. How are you? Nsellim lek. Kif Kif qed tiħossni tajba ħdejk? Thank you, ta'. Kif inti? Hello. Kull ħadd qed ikun diskriminanti. Tiħossni tajba ħdejk. Isma. Ħa noħdejk fil-fatt. Isma' Claire qabel ma npoġġu naqabel qiegħda, jien kont se saqsi l-Manolita. Jekk għandek xi mod partikolari fejn tixtieq il-Gilbert poġġi bil-qiegħda, fejn tixtieq li npoġġi bil-qiegħda jien biex ma tħux għalik. Nħu għalija, mela jena nbad tibda l-affarijiet, basta nbodġu li xfuq tijaj. Għanzi ħammu nħu posti. Mela ra, fil-kas Kler, inti nbad tibda tajjeb u Gilbert biex nbad tijaj. Jieħob nbad. Mux toħod li l-pultruna tijaj. Għax biex najdilkom da zmin edin naqa sensittivi, jkun għaw ċert individwi ħalli ma nipunta s-subajja. Mux vera. Insomma, inti tafxie ġifiri. Sejna, ma konti kun sensittiva, vera. Ismani, xissa, ekket nejt, għat li podġejna, għandkom id-dar. Għandkom il-naħata komek ta' sufan li dejjem poġġi fuqha. Ta' żgur. Għandek il-naħata jekk ġifieri. U inti Gilbert. Il-naħata l-mara għandi. Inti m'għandek. Il-mara tażel. Si tażel in-naħa u dejjem dvarja ġifieri mela. U jekk inkun fil-di u tibda biex teħles minni tkeċċini lejhem tibda jgħid li hemm bidlu. Eżatt, le jiena għandi l-post tiegħi ma mbagħad x'inajja fuq naħa waħda nkun irid nibdel. Imma min jaf kemm qatta ġranet fuq is-sufan, inti naqtek li ġurnata sieħa fuq is-sufan, no saqajk. Le, isma, jien ma qatax ħafna ħin. Imma ġi li l-ħadd, pereżempju, niddeċidu ngħidu isma' għaliex noħroġ u nagħmlu ġurnata. Naraw serjes minn dak waħda wara l-oħra. Gilbert, jien nexxielek toqgħod ġurnata fuq is-sufan hekk ma tagħmel xejn. Ma tantx għandi ċans. Però kieku kellek taqbad ġurnata l-ħadd eżempju. U tintefa ma tagħmel xejn ġurnata, jew ġurnata tkun li tkun. Jien nexxielek tagħmilha jew le. Ma naħsibx. Ta' qed niġi fiha. Dawn naħseb l-iktar żewġ mistednin xjoħli qatt kellna s'issa. Maturi. Maturi. Veterani. Veterani. Sitek. Veterani. Ara, Kler, weja. Ġejja bil-veteran. Joħdu jħdu għalija. Veterana u ver 50. Għani, mux ħan saqsi kam għandek zmin, għax marriċ nikslek. Issa najdlek. Imma tal-li ma sena inti. 75. Għamil plus mela. U mull. Kemm janti, bad kemm għafiċe. Ejja. Inti dara xar sen ikbar minni. Mulli għas, mux jaxar sen ikbar minni. Mux jek nġi. Inti mil kemm tulit? Jena flejti għal.
U hija, sitta. Kemm iż-żwolita. Għax dan safera jidwa bikbira t-tletta. Kemm għandek żmien jekk ma jimportax insaqsi? 43. Ej, mgħajma. Daw jaqgħu jaqgħdu jiktbu. Anke dak qed wej Ant Gilbert għajt li inti li kbaraw. Mhux hekk żgur. Għadni żagħżugħa. In my prime. Isma'ni hemm għax qed nara regali, ta' sejja nirrelaksjaw naqra u ninsew dawn il-kummenti ħelwin għandek ifettilhom. Nista' niftaħhom. Mela, le, dab ta' Gilbert, jek għax, jek ġoġo minn diktar il-rapping għan ħalli ħalli ħalli. Il-rapping ti għaj kratta. Għalli ki, su mi rapping. Ekket nejt jena. Donnu ta' tasir daw. Minn dak li jifqalek rasek. U ta' tedda minn zerri għu miqxur. Jifqalek rasek ġifiri. Ifimni Gilbert, thank you xorta. Imma jena ma sax nixrob ġifiri dan għal-owin. Thank you. Imna l-għad kienet klera, xkler taħseb għara fil-għad, jizvera. Moment. Għana l-għaw klera. Nixrob l-imbidet. Sipipi, sipipi. Sab ta' kler jena. Manolita d-batin għal il-kursi ta' u kemm. Erra pjatu sew ukoll. Mafus, mafus. Nara. Għal minnu rigal kler. Għalija. Għalija, dak. Għalija. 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 Gravata, għawi. Ġilli rajt nil-bass ingravajet li l-kler. Għadu li għal-Halloween, għal-Halloween, għal-Halloween. Eżattu, mu għuktar jena, kom tant ta' bibħat xie ġaġa li mux l-Halloween. Prosi, ta' għawin, rriċ tajja, bit-nejd. Isma, biex nagħmel u l-programm ġifieri. Ma nagħlqu xejn il-programm fadlinna biex ngħidilkom updatex tajba ma' Mona Lisa. Għax tkun qed tistennihom ir-rigali tal-mistednin u ngħidlek jiena. Kull ġimgħar mill-oħra. Għax mistednin hekk iġibuni u pat tamax. Jew l-arinċ. Il-panċiera ġabuli d-darba l-oħra. Ma tax nista' nagħmlu man. Tax nista' nagħmlu biss nagħmlu bħat tiġijiet mal-invit nagħmluhom nota. Iġibu rigali cash eżempju. U nażlu aħna. Eżatt, jew nażlu aħna. Hekk hekk naħseb. Isma' Klera x'intilek. Żewġ, tkemmilek. Żguli, 18-il sena. Dak iż-żmien kienu jagħmlu nota fl-invit. Kif qed tagħmilha inti ta' dak iż-żmien jisuj l-żmien. Aħna konna tal-flus konna dak iż-żmien. Ġej dak iż-żmien. Eh, konna nagħmlu tal-flus. Tal-flus. Kienet ġa moda. Kienet ġa moda ġifieri. U Gilbert, inti kemmilek miżewweġ? Ħana 16. U kieku kellek tmur lura fiż-żmien, terġa' tiżewweġ żgħir jew tistenna li tkun ikbar? Ma żewġ żgħir. Ma żewġ żgħir, kemm kellek żmien? 27. 27. Eżatt, jien 26. 26. Imma somma, għallu minn ġurnata. Ġifieri di qed tikkontradixxi li dan nifisha x'għal niżewġ nażar. Għallu minn ġurnata. Għallu minn ġurnata kważi kważi. Għallu minn ġurnata 26. Għallu minn ġurnata 26. Eżatt. Dak iż-żmien, ma dak iż-żmien kienu anke ta' 19 jiżewġu. Kler, s-sinti li għandek it-tfal, kieku jiġi t-tifel eżempju 20 sena, jgħidlek għan iżewġ is-sena d-dieħla, ikollu 21, x'tgħidlu? Jiddependi l-partner tiegħu għax jekk ikun partner faqa u jaqbdu jiżewġu jiduru d-dinja u jgawdu jħedu pjaċir, all right. Imma nixtieqhom li jgawdu naqra u jagħmlu avventuri u jsifru waħedhom u hekk jien nixtieq għalihom sens omma mbagħad għamlu huma jien. U tfal tiegħek kemm għandhom żmien? Jien waħda għandi. Waħda u kemm għandha żmien? 15. Ħadalaq 15, 14. U la tiġib il-boyfriend, taħseb tagħmilu ħajtu miżerja u ħajtu faċli. Le, ifhem. Dak il-ġenitur jixtieq li t-tfal tiegħu ikollhom l-isbaħ l-iktar wieħed intelligenti, l-iktar wieħed tafu dħul. Qiegħed tittażlu, kollha naċċettaw id-deċiżjoni tagħha. Aħna nippruvaw niddeċidu. Naħseb għall-missier iktar diffiċli li kollu t-tifla u jiġi l-għal-ġenitur. Ejtila, għax naħseb għajdila l-istess. Marriċ inkun, it-tfajla ta' subin tiegħek. Marriċ inkun. Isma, ħan kelmek daħra, jiena ek kont najt, missa, intifelti għandu tuf tfajla, fim, naħseb li għam a pretty good kunjata, vera, zgum, insaqsu għajdi. Issa jien kont najt, minn meta kont zewet najt, tuf tfajla li kollu minnam laħajt għanfer. Ma sejra tajjeb, naħseb. Mux minn dak it-tiplik fid-dur t-tikdara t-tikdem il-ponnek, le. Issa jik najt li għimman kont najt. Għax jiena nkun sweet u maħħa, issa dak affarijiet tiegħi. Mhux ħa ngħidhom. Gilbert, kemm il-logħba labt ma' nazzjonal? Hekk għandek kont?
jien najt 119, imma huma jgħidu 120. Għadkom ma sirtux dik il-waħda. Dik il-waħda feqeda metlu fataħsa. Tajjeb, hu, sidu li waħda. Jien minn għalija 119, imma huma jgħidu 120. Minn daw il-logħba l-fuq minn mit-logħba, kieku kelli ngħidlek tażel l-iktar waħda memorabbli irnexxielek tażel jew tkun diffiċli. Naħseb ejju, mal-Ungerija meta rbaħna Malta. U anke mat-Turkija tnejn bit-tnejn. Kien perjodu sabiħ. Claire, int mistax minn kemm tiġri? Smajt. Mhux ħażin. Uwilek minn dukon żgħira tiġri. Le. Wara li kellek tinet. Wara tinet wejt u feroċi għaj. Wara li kellek tinet fajt tiġri. Wara, u lem kullimkien tiġri. Ma fir-realtà. Ma ta' kollha. U meta tiġri taqta' nifsek jew le? Le. Le, ma tiġri. Ma taqtax nifsek. Iktar uġie tħoss. Ma ġiżmejn fil-verità vera. Ma taqtax. Fil-verità ma taqtax tkun qed tiġri kif ngħidu għandna running in the road. Jo fuq treadmill, le ma taqtax nifsek għax imbagħad tidra. U li tal-ġirja li ġrejt minn fejn sa fejn? Il-maratona. Il-maratona qisek qed tikkalkula miċ-ċirk ewwa sa Birżebbuġa. U kemm intom tagħmilha? Jiena domt 3 hours 52 minutes. Erba' sigħat. Kważi. U kemm tagħmel saqajk il fuq is-sufan imbagħad wara? Jew bad tagħmel għandek ġimgħa ma tinsix it-taraġġ blu tiżlu blu reverse biss. Ekku dak l-affarijiet u bżieża u hekk saqajk ma jkollx miżbieħ, ma jkollok soddisfazzjon bi li għamilta. Immaġina. Dik isba' ħaġa. Imma le nifsek imbagħad jidra hu. Imma mbagħad pereżempju kieku kellek tgħid li noħroġ issa tkun ġejja l-bass u li noħroġ issa kif jien u noħroġ niġu għal dik taqta' nifsek. Imma meta toħroġ biex tiġi biex tagħmel tgħid tkun in the frame of mind li tagħmilha. Gilbert, teżisti jgħidu insomma mhux teżisti illi plejer tal-futbol qabel kull logħba jrid jassieni mistess. Din vera. Ma tniex plejer. Imma meta kol fi żmienek din vera li jgħidu li ta' tissieni minn. Hekk jgħidu ma. Inti tittej li vajgħu lex inti kont plejer. Mhux koħat l-istess. Iġifieri inti m'intix favorija din ir-regola. Aw isma' anke jiena noqgħod lura. Meta tkun se tagħmel il-maratona, dak l-istess regolament. Kemm tagħmel żmien. Taqta' l-ġiri qabel il-ġiri. Għandek l-erba' sijiem. Iġifieri qabel il-ġiri. Ma wara x'mankux nifluħ niċċaqla. Mela tajb iġifieri Claire qabel il-ġiri uffiċjali taqta' l-ġiri mbagħad. Taqta' l-ġiri mela ovvjament. Ġirja waħda u sew żvera. Gilbert, issa li maturajt, kif semmejt issa. Matura, veteran. Qed tippoġġilek naqra. Kieku kellek tażel il-pik tal-karriera tiegħek. Hekk li ma snin tażel li kienu l-pik. Ifhem. Il-pik li ktar meta kelli suċċess, imma aħna sport ta' tim, jiġifieri kont lucky li kont f'tim mimli plejers tajbin u konna tim ta' suċċess. Bejn il-96 u 2001 kien l-aħjar żmien tal-belt. Però jien personali nħoss li ta' 33 kont l-aħjar tiegħi. Kemm fiżikament u kemm ovvjament immaturajt iktar mbagħad. Sa 33 tajt. Le jilla sa 38. Ferġa. Sa forti propri, imma mal-belt sa 38, mbagħad lab sena u dex ta' forti. U inti Claire issa li sirt veterana. Meta taħseb li kienet il-pik tal-karriera tiegħek? Naħseb issa taj. Issa l-pik, taħseb il-pik. Mhux insomma ma sax anke fi żmienna konna. Żmien differenti, evolva. Il-natura ta' xogħol tiegħi kien differenti. U għamilna żmien meta konna nagħmlu fiż-żoo kien żmien sabiħ u mbagħad inbidel. Jiddependi minn xi l-importanti li tkun qed tuħbiex il dak li tkun qed tagħmel. Eżatt, u inti f'liema sena kont tippreżentajt il-Eurovision? Kif nitħadd. Ma preżentiti. Lili hi qed ma jgħiduli, ma nafx jew ma naġobhomx. Ma qed ma nagħmlu. Lili qed ma ma nista' nagħmel appell jgħidula. Jiena li kien għalija għandi xew oħra mhux ħanajdilek. Imma nippreferi nippreżenta xi ħaġa oħra li hija lokali, imma mhux Eurovision ikun sabiħ ma mhix l-iktar ħaġa li nippreżenta. Nifhem, jekk jgħidili mhux ħajjom li ma mhux dik li noqgħod magħhom u mmur nitlob in-nies biex nagħmel. Mela le neħel noħlura dak li ma nxibna minn appell fuq xogħol TV. Le, le, le. Gilbert, it-tifla tiegħek tur interess fil-futbol? Iva, ħafna. Iva, u hekk turink il-nazzjoni li ħatkun plejer tajba tipo pereżempju naf Michael Mifsud. Ġifieri kemm mhux jiena. Michael Mifsud mhux jiena.
انت اسمك كلير الطفله تي اي مرت بروفه تاع الفوتبول ما تانش ينفافو اللي الناس يلعبوا الفوتبول ما لاف ما ديك اوبينيون تي اي نراح سبورت تاع الرجال ما مين لا فوتبول عملت ريتشيركه تاعك ما انت فاكر كل جامين تعمل سبورت ايخر تعمل سبورت ايخر اسمع كلير انت الطفله تشتيت تشتيت سي برزنتاتريج برافو بحال هاي المونتازينا زعما انت فلاتي اي ترى اكثر تلفزيون براني على ما سميتي هاي المونتازينا لا اسفين تاع اسم الدوري ولا لا اسم انا انت توش فازتي فيرا لا انا جبري لا اسم تجي اوك بتجي لوان زعما ما توريش انكلناسيون لينا في السير نحسب مش التيف التفلان نحسب اكثر التفل مش اللي بريزنتا في التلفزيون اكثر وما اكثر يفشل نوم الشغل تاع برودكسيوني تكنولوجيا انا نحسب اللي تعمل لي ريتشيركا اللي تبرودوتش مش اكثر الساتش اللي تبريزنتا فين مش داك اللي اكثر اللي انت حالي هنا اكثر يجي تصور الكوينت هنا اكثر يجي من داك الساتش اللي ما يعملوش ميك اب وما تبدا ستاكو احنا دايما بترينر شورت احنا نقفوا على الوقفه زيرا تاع ببليتش تاعهم كنا معكم نوم في تيتي هو ماك لا عليك كلير كامباري تونيك Gilbert يكون ريت نقرا من لو تي وبش فتت عشي هو غوست طبت فتت Gilbert هي بالتي ومن بعد متى الاخر بيتش رجلتينا تاع بين ديك اللوتشا تاع جوك اللي فايت لو تتبدل حب الكوتشارينا تكون ساركاستيكو واش فيرا ما تهضر تشيز ام ما تشيز صحه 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 ماناليتا تشيز حضرة تاتسا حضرة وتاتسا حمرة فيها شي مساج حمرة تاع المحروقين داك ليه تاع المحروبين حمرنا الورا في زمان متى تكون طفال كل هات كله جينيتور ويهت لي كنا اكثر دش بلانات من اللي هول تياك من كين كلير كان كنت تحسب ضعف امي اما فيرا امك امك اللي اكثر دش بلانات ميسيري كنت تشدي لي كل زي كان ما بيتافسات فوق ما ميسيري تانت كنت فسات فوق اللي كلش كنت تشدي انا حسب ام تندنس على المستريت مع الجيرلز اما يدبند ني ما يدبند انا حسب ان كامل كيف تكون الفاميليا من الديناميكا تاع الفاميليا دائما يكون الكاب ولي زاد كنت بقرب جدا ما تكون زي فيرو فيرو ليتس جو ات ما لايت شي اي تاع باشي براسبورا جفيري بلي لا لا ما فيش تكون معرف ما نحسب ات ما ما كنت ايتم ما مش مقارب جفري زمان ادي حفنا هو انتم جلبرت لا كم عندي كليتا كليتا كلير انت كتفتا كانش براسبورا هنا مش براسبورا هنا كنت كويتا هنا دربا كنا مرنا كان نفتكر مرنا كنا مرنا هايك في زمن الكونتيزيوني في نوفمبر ديك او في ديسمبر ديسمبر او سو ماما كانش يزيستو داك زمن كده تاع في نوفمبر انه الساعه على الاتن قدام او سو ماما كانش موبايل زوك وين هات بيتين سو ماما ويت نفتكر مرنا ذا هايك ما مسو شورتين اوف ميل ان النت وينا كيف طلعنا بدا يعمل مال تيمبو امي بريتنديت لي نرجع لورا الدار عشان مامي من داوين كوتا وهفنا وينا طلعت وكينت عملت ماما التيم من داو اللي تاع الاخباريات يعيدوا الكل حات باش يقبوا الدار وما وفي مورتو من كنا مورنا المجار هايك وما كانش مال تيمبو ما انا كان نلما سوا نبدو بياتين كم قال لك زمان ولا اجيتني في راسي جي شي فون فور كنت اجيتني في راسي تيمبو نايدي لا بير اكزامبيو ما Jiena rajt xie jien pjeċita mmur insib l-om jas ħazin da. Mistiri ħan, bata dom dawk bil-weda tal-kunġizjon dawk li ma taħux laħan, per eżempju, għallu kolla f'dik il-ġurnata. Ma dik baqt il-semili għax ta' jizit kun. Ħada ċok. Gilbert, ġveri għat ma skartajt l-skola. Donno kisċok għajt ruħek. Ma fxan fejt. Kun maġunam għarqa ċan kajina. Kun maġunam għarqa. ما يدليش هات ماسكار تاع دار سكول لا فورسي شي داربا ينا اوجي اذا ما كفتر سكول اسمع ينا عندي بروبليم ما نفتكر شيء من زبل سكول ما تفتكرش اذا ما كفتر سكول لا لا ما يدليش لما كان اسم فافوريت البريماري او السكونداري تاع ينا كان نحسب السكونداري ينا شين ديم نفتكر نكبر زيرا ايوه ايوه ديم مما تكون زيرا ديم نكبر والهارجيت تفتكروهم الهارجيت تاع السكولا الهارجيت تذكر داك تاع الموزيو تاع المدينه
dak kif tidħol l-imdina, m'hemmx wieħed innaħa. Erġajt mort f'dak il-mużor, dak il-mużor tal-istorja naturali. Miliex li mort, imma kull sena konna mmorru. U ma nafx għalfej, jiena kien ikollok. Gilbert qiegħed kwint bidejh hands across. Veru bil-għaqad. Bil-għaqad, vera. Ma nafx niftakar. Ma tiftakarhomx għall-hikes. U dan il-mużew. Il-memorja tiegħek naħseb telqitlek xi naħa. U dan il-mużew żgur ħadu, għax il kulħadd kien. Jien niftakar darba tal-iskola ħarġuna ħaduna l-belt u wieħed mill-istudenti kien qabad ħamiema mill-belt, poġġeha fil-basket u ħadha lura l-iskola. L-iskola ma. Ara kemm hemm. U ġol-basket. Il-basket frattarija kellu. Imma insomma dal-mużew żgur mort għandhom kulħadd. Mela, mela, mela. Ma mortx kull sena. U dejjem nieħu pjaċir. Fis-sekondarja nkun jibdew għalik kull sena. Jiena primarja kont imur. Bil-bazz. Minħabba li Gilbert ma tantx għandu memorja tajba. Aħna biħsibna nifriskawlkom ftit il-memorja u ħnerġgħu mmorru lura l-iskola. Oh, jiġbi, nixtieq. Tħassukom wara l-bank. Jew diżaj, jew ras kbira. Kif ilek ma tilbes xogħol? Aħna xi awards jew xi. Ajma kemm qed insew. Kif qed tħossok lelek? Qed ngħid, isna ħa ngħidha. Isna minn dawk il-films Taljan il-pastaġġi li toħroġ. Xi Sabrina li minn warhom tintok. U tintok. Fjerino, eżatt. Isma' għamni naqra, serje tax, għedin l-iskola, għoddimkom għandkom karta tal-eżami. Dik il-karta tal-eżami fija zuċċetti differenti, ġvera, Manolita. Sezzjoni ġeografija, sezzjoni storja ta' Malta, sezzjoni lingua Maltija u sezzjoni matematika. Tajb li ngħidu li dak huwa eżami vera ta' li poġġew għalih l-istudenti s-sena li għaddit, studenti li jinsabu fil-Form 1, ġveri jintom qegħdin fil-livell ta' Form 1. Aħna ħantukom minuta u nofs, għandkom minuta u nofs ċans sabiex intom. Nista' nibdew minn fejn trid? Minn fejn trid? Tibdew minn fejn trid. Basta ħadd ma jikkopja. Il-ħin jitlaq issa. Ħadd ma jikkopja. Ħalli ġina. Ħata qbadhom jikkupjaw seta. Daqqa bil-riga. Daqqa bil-ċad. Ma tistan. Jaċitament la di kompli. Sajn sekonda, kombis. Waqt li zanu ma tkwax pa. Ġveri li kod minn kompis. Ma jda dik l-ewel wahda. Sa oħra u toħroċ idejk, Kler. Bidrit, eh? Bidrit, le pon. Ħares le, ma xa ti kopja. Ti kopja? Għaw, idej għandir karta tal-eżam kif tistaw taraw, għaw sezzjoni ġeografija, għal-issa un-ekkara, u għaw għanrimkom malajr għaw il-rizultati, jek taqleb il-pagġna fuq wara, għawnek għaw sezzjoni dwar l-istorja ta' Malta, irridu jagħmlu fl-ordni l-istorja ta' Malta, imbagħad jekk inkomplu naqilbu l-pagġni għaw dwar il-lingwa Maltija, għawnek, naqilbu l-pagġna. Hemm il-mamma u l-er, matematika, miex daqshekk diffiċli, ġifieri nispera li ħajmorru tajjeb. U fl-aħħar nett ukoll xi figuri oħra tal-matematika. Isma' man, għax għandek kull xi. Kler mill-qed nimmota kler ma tinqalax fl-arti ara. Le, l-arti ma tinqalax. Meta kien ikollok eżami, kont tkun eċitata. Baqas niftakar ma naħsi biex daqshekk ta'. U kont studi imma jew le. Ara għamilt naħseb sa form 2. Form 3 eħe, nistudja, ma mbagħad snin. L-eru hemmhekk kun bad bdew jixxefilkom. Mbagħad tibda eżatt. Time is up. Time is up, issa daqshekk. Qal u l-paġna jekk jogħġobkom. Spiċċal ħin. Għażad nibdejt. Extensjoni. Kif taħseb? Għażad tension. Kif taħseb li mort, Gilbert? Ħażin, għażbejt. U inti Kler kif taħseb li mort? Ħażin, li rajt imma ma laħħaqx. Ma laħħaqx. U ejja daw iddum naqshekk fuq Kler. Il-ħin spiċċa. Il-ħin spiċċa. Isimgħu nera sakemm nikkorreġulkom il-karti ma lajra aħna ħanqfu għal ftit mużika ħamorru flimkien ba' The Busker. Xejje, gravi. It-tfal qed jaraw, qed jaraw ħda. Mhux suppost jgħid kienu qegħdin. Eħe, għal toqgħdux tħampqu għal eżamijiet. Ma kellna ftit ftit wisq. Imma kif tista' tirrispondi ħames paġni f'minuta u nofs. Imma laqasni kif sejjer. Sekonda, minuta u nofs. Għan nibdu naraw naqra, mela saqsuhom issa. Kelkom waħda fuq il-lawa. Issa. L-ewwel karta kienet fuq il-ġeografija tajjeb u din il-karta ma mortu xejn tajjeb. Jiena għamilt li anzi. Għalfejn bistak le? Ma kienx favoriti għaj il-ġeografija. Allura taqbeżha. Mela, mela. Mela, s-sot. Mxek, mxek.
U inti Gilbert, għalfej? Tnejn. Tlieq għamilt. Le, le, dik kont ħassarta bil-gumma. U ġabhom tajbin fil-fatt. Tnejn tajbin. U dik kont se nikteb, kont se. Ma nafx xinu lan, issa, all right, kont se nikteb. Għaw, xajdulu, ċipru hemm. ċipru. U kienet tajba kuk tibta. Kienet kun risposta tajba. Mela, sissa naraw li Gilbert jinsab fuq qudiem, jekk morru għall-istorja ta' Malta. Tajp nfakru li danu eżam li poġġu għalli. Tajp nfakru fuq il-mappa. Minn konna għim, għaj 90 minuta. Sorry, ta' 90 sekonda. 90 minuta. Dek ikollu l-iskola. 90 sekonda, laqas rajt il-titlu. Pero jessi ma' unni naqra, daw l-istudenti tal-forman nis-sena l-ohra kellhom ħafna iktar minn hekk. Għaxi għamlu ġimma. Ma' jgħamlu ġimma. Ma' sekonda. Kollom sija. Tilħaq tiktab ismi. Kollom sija. U inti tit iżara ġvantaġġ tajnikom għara kamandkom meta u tajnikom tal-form 1. 42. Sena kbar minnek jien. 42. Dak kifjej. Ta' snin kollha, ġifieri kompletin sen esperjenza. Esperjenza. Kif qed tpoġġiha inti, ħallini. Skontkom għandna ta' inti tibda tmajna bleta. Ġi missek tajt naħin. Biex toħdu aktar slow, ġvera. Ħabba d-dimensi. Laqqa skontok jiena veterana. Issimaw, nex, il-situazzjoni edha s-sir taħra għawek. Ħajkonna fuq għal-ftit minuti ta' reklami. Pero kif neġolura daw it-nejn, jekk ridu għandhom ċans. Jirġaw jihdu situazzjoni li jom u kif jajdu bl-Ingliżi they prove themselves. Pero għajem morru għanna għara reklami. Niprofa. Saħħa. Cheers. Min jafx inkwitantkom għax issa wara l-eżami ġejjin il-Parents Day. Kieku għandhom sena punishment? Taħseb? Sema ruħażin. Ma nafx ta'. Imma. Eh, ġusajn sekonda. Morna ħażin, asla għom riżultati. Jinka li tnejt nejt tajbin. Mil-ġemma d-dihla Gilbert l-ura l-studio tajjeb, għalli jek konna xieza li panda morru tajjeb. X'taħsbu? Fix-xebħ, kif intom? Meta tiġi biex ix-xebħu? Mhux ħażin. Mhux ħażin. Ħażhom mhum li r-risposta li mhux ħażin. Ħedit inxebħan xi ħadd? Dal-waqt ġejja, inti fix-xebħ kif tkun. Għax ma nirkollok kumplajtini. Okej. Ma tafx, ejja nesperimenta u saraw kif ħamru. Mela raw, li ħanagħmlu minn hawn ftit ieħor ħanaraw partijiet minn uċuħ differenti ta' personalitajiet Maltin, tajjeb? U minn dil parti tridu tippruvaw taqtaw minn il-personalità. Tajjeb? Tajjeb. Għalfej ta' l-pajnej, Gilbert. Għalfej diffiċli għalli, jaftax nara. U le, tinkwitax, ħabba ta' għom. Issa, issa nejnu, kuweja, nifacilitaw l-kajnek, tajjeb? Ma nejnu, xorrejt. Mela, ħanaħarsu nej l-screen u ħanaraw l-ewel ritratt, tanzi, ħanaraw l-ewel parti. Minn ritratt, mela. Nafa. Mini? Angelos. Tajjeb, Angela, l-ewwel ritratt, l-ewwel punt ħadetu. 1-0. Claire. Tajjeb. Mela, Gilbert, isma' minni torqodx. Jiena kollox kollox. Torqodx, isma' minni. Mela, dak il-ewwel ritratt, it-tieni ritratt, ħadna raw naqra it-tieni parti minn which? Peppi. Tittamen bazel, ewwel. Imma minn bazel. Ma għandhom vinta il-bazel, ma nix bazel. Ma għandhom kik kollok il-ħanti dittajja, tajdilom il-bazel, nikkelku ħati għati għati Proset Gilbert, punt kull wieħed u għat il-sabardi. Għanamlu il-bazer, jow li. Namlu il-bazer? Namlu il-bazer. Le, l-ħosbi. Tittajat nafa. Jow, jow, tajjeb, eżat. Emma krajna, l-Peppi, tħallu xafna fuq l-screen. Luis Tedesco. Proset. Imma di għadja, daw, xajdu. Kollegi, u. Konfuffa. Kollegi, daw. Kuntafa, għalek kuntafa. Kollegi, daw. Gilbert, taħtax għalba, kanna l-ura għadin. Eżat. U ismani, u inti jek, di bil-grinta l-essa preparata, għasqalla tajnim fuq il-telefon. L-ewel naħseb, un bat nitkellem. L-estu ruħkom, il-ritrat li jmiss. Minu? Dak li kien kanta Marie l-Eurovision, il-tabib, ma nafx. Proset, ġallu, ġallu. Jira, sindika, jira laf tlu għeddu, jira, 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 jira. Proset, nej bit nej, nara, sejrin tajjeb, għadna raw naqra. Dik naġa, dik xkien għed naġa. Tajjeb, ma teħdu għu il-punt, għax għarfet minnu. Tajjeb, minn ħalwer. Wasalna biex naraw l-axħar ritratt. Jena. Andrea Kassar. Tajjeb. Ara jien naħseb għajatu l-q kolla fl-imkien. Tajjeb, ġveri ma nsax natu l-punt. Kull-bras għedin. Il-xaħat minnkom. Isma, jiena naħseb għandkom għajna d-dettalli t-nejli jintom tajjeb. Kolla ta' televizjon, kollegi tagħha. Veru, stajna tfajni l-ek ngħid tal-futbol. Konna rafom ta' tal-futbol. Konna rafom ta' tal-futbol. U kolla. Isma' Kler, hu boċċa minn hemmhekk u rispondi d-domanda li jemlu fija. Kemm inħobbi. Konna raw naqra x'fija. Tkun fija.
Kont fija, zon għanara. Meta kont falx, kont uħlom li ser jisir meta tikber, kif jien? Veru? Vera, minn dejjem qed tgħid. Ma kontx naqbsor li ħanagħmilha, imma ħanejdi kont xkont nagħmel. Il-mami ma nafx kelli ġommok. Imma kellhom daw id-dbielet ta' taħt. Biex ma jkollhomx il-libsa trasparenti. Il-bile jaw, b'tispiċċu bizzilla. Eh, nanna tiegħi. U jien ommi kienet tiżommi xi raqasir. U kont nilbes daw il-da ma' rasi. Kont imur qudiem il-mera u noqgħod nippreżenta waħdi. B'dawk bid-dbielet tas-sati. U kont noqgħod nagħmlu, eh? Unqod nippreżenta waħdi qudiem il-mera. Ara dejjem dejjem xtaqt inkun hekk. Gilbert, minn dejjem kont tgħid li ser footballer minn tfal. Minn dejjem. Tiġbor boċċa li trispondi d-domanda tiegħek? Noħodi. Biex l-istess waħda. Kont toħlom li s-silla tikber. Kiku għandek is-seta li teqred gadget teknoloġiku modern? Li ma jkun u għaliex? Jien naf li mneqret kiku. Gadget, jiena kiku il-Facebook neqlef. Teqrdu vera? Jien, personali. Jien, mux dikon jispiċa bla xogħol. Jien, ma. Taħseb ma toqgħodx minn il-Facebook? Illum le, sabi t-teknoloġija jien naħlem bieħu. Nikun tatti għanni zbiħ, artikli, idejat, għal-ħares ma kienxu. Tir-reklama, bieħ. Tir-reklama, kollu, xur, ġivri għalija, għaxxol ti għaj, u għessenzjali. U temmen li għati ġizmin li jispiċa Facebook jew le? Le, naħseb iktar miexin il-qoddim, jispiċa xtiġi ġaġa ħjar minnu. U ma tibżax li l-Facebook għati għaret il-television? Jod dinamika ta' television trid tinbidel? Ma naħsibx. Le, taf x'nemmen illi ċertu programmi jridu jmorru online. Imma xorta jiena nemmen li television fadal naqra żmien biex teqirdu. Inti pereżempju. Ma tantx fadal żmien, għax hekk il-ġenerazzjoni tal-lum qed tmur kollox online. Jien qered il-television. Insomma, hu series iżgħek, kien ngħidu programmi ta' Eżempju radio. Imma jiena ma naħadx nibżax, jiena ngħid issa jekk jien inqeret it-television jispiċċa nara x'nagħmel biex nivvinta jekk il-bambini tieni nħajja biex nivvinta ħaġa biex tkun aktar tal-ġurnata. Manolita qiegħda tomoda u qed tgħid kieku forsi mi Claire tsir tigra hekk qed tgħid tara biss. Aw, ħabiba tiegħi, ħabiba tiegħi. Nispera li nkun irti rajt għax jekk ngħidu l-Facebook. Għax imod ma jistax ikun. Noqgħod niġri biss. Intom fuq il-ġiri. Niġri l-hemm. Kada kizmin. Mbagħad inkun rabbejt. Eżempju tajjeb inkun hawn noqgħod niġri biss. U fuq it-tablet. It-tablet. Sorry. Għax l-ewwel darba skemm fit-television qed tistħiu sakemm tinħassitu. Alright, ħanħallik tajt. Le għax jiena ngħid ħafna veri. X'tagħmel bit-tablets, Gilbert kieku? Taqridhom jew le? Le, mhux taqridhom iżem. Di opinjoni tiegħi. Forsi ħafna nies ma jaqbruġ miegħi. Għax Facebook naħseb, ma nafx. 9 out of 10 għandhom Facebook. Jiena tablets naqridhom bil-bibli. Jiena l-wieħed. Ma niflaħx nara tfal mal-mejda tal-li kelli jilabu bil-tablet, eżempju. Ija, ma imma imma dak mill-ġenituri u jgħidu. Imma anke eżempju jkunu tlet tfal bil-qeda ma' mejda jilabu bil-tablet. Imma anke koppja, ġili tara koppja, jiena fuq mejda tnejfu. Jiena waħda minnhom li fil-ħodu nqum, pereżempju, u noqgħod naqra il-news minn fuq il-mobile u nħu l-kafe. Jien nena tija, għalfi, għalfi ti teqri di li dik. Għalfi, nħu pjaċi l-tan, namila. Jiena, vera nħu pjaċi. Fuq dak il-punt naqbel. U jiena, ma narriex negattiva. Ħani, ġili tiġi negattiva, vera ħna ma neqpawx mbagħad meta ġili nkunu kollha too much u ma nkunx. Ma bħax narax nivvinta bil najdis mejn, uħarġu naħbu l-ma. Vera nħu pjaċi, jek nħu pjaċi, raġel nħu pjaċi, tfal jħidu pjaċi. L-importanti li mux iżżejiet, imma jħidu kunu jħolla jgħamlu sport, u kolla jgħamlu lek. Billi jgħahissa anki, s għala li mbur id-dar. Tinta fan għara. Jgħed namel li għan għat naqra. Għazel boċċa li jgħis, ma sendika propju, mux naqra. Le, ma nissendika. Ma nalita għanna għahobi u kolet, jgħadak li tqottar għal-Facebook, mux vera. Ma ta' jkollna nissendika. Ma jgħadak li tisma fuq xaħli mux ovvja. Naħseb ma titħol Jien m'għandix Facebook u ftitilu l-mara għalt li kien hemm fake account tiegħi. Kont se ngħidlek forsi m'għandekx fejn qed tagħtihom il-fake profiles. Kieku ngħid. Imma jiena. Le tiegħi Gilbert Agius kien hemm xi ħadd jużha. Eh, mela u kellhom nesa wkoll. Eh, tara. Jitkellem f'ismek. Kieku kellek tgħix ġo film li ma film tagħżel. X'ħatamek? Road Runner. Jurassic Park. Le. Jurassic Park.
Jurassic Park, defekt. Xinti, għaftila antika ħafna. Ma naħseb, naħseb xaġek, ta' tal-epoka jkun. Ekku biex toqgħod tilbes. Ħajtek trid Jurassic Park? Le, mhux Jurassic Park. Shakespeare in Love, jew xi filmek. And Boiling. Għad ħodha u kol Għad ħodha u kol. Kunex tħajtu kolla nikolli kellin nħob. Għana, kienu ħob li prova. Ġifiri. U t-esperimenta? Ima li kelli uġob. Il-korek lu l-arnit nej, per eżempju, t-prova kiko. Għana, xek nkunem nara għana, għaxin daċi delikatu mbar. Jekk nara fajna jgħalli t-uġob, n-prova. Issa eżempju reċentament bdow fl-Europa u trend ħafna, eżempju għall-argument burgers ma' mullim mill-imħuħ tal-ħaruf, da' t-tip ta' farijiet. Iddu, għom jow le? Le. Saret id-dijen trend, eh? Naħseb le. Ma' d-għomx. Affarijiet, eħ, ma' naħseb. Għalli, għom bat ma' t-nisma da' affarijiet, da' sejra, kull ħacċema, nkollu, biex ta' me. Trend titi koll il-imħuħ ġal-burger. U bat jesistu koll il-molecule food, dawk li kollok eżempju għall-argument boċċa u kif tikdimha mbagħad tiġi ktoma. Ħalta l-astronaut. Sabiħ, ma tikol berger, sabiħ, tikol berger u tiqalek l-affarijiet. Mhux duħuġ ħelwa bil-kerċa ta' berger. Dikel tradizzjonali. Mhux hekk, mhux hekk. Mela, pa' hawnhekk ħan nirrispondu naqra iktar domandi għax għandi iktar ħammur waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura nkomplu nirrispondu d-domandi. Isma, il-boċċin bidlu fadlinna l-aħħar tnejn bil-karti ħodor. Tista' tibda inti klet. Gilbert qed jagħmel il-mossim inta. Vera naqaf itta, jekk isni minn dawk il-ferħanin ta' klassi demi. Prefect. Kon prefect meta kont. Ma dak biex ikun qed nikpjaċiri għax inkun mistiedna. Eżatt. Tubżat l-oħrajn. Tubżat l-oħrajn. Miss miss. Ġabbina. Li ma hi l-parti favorita ta' ġismek? U għalfej. Lima il-parti favorita f'ġisem ħadd ieħor u għalfej. Mela, jgħid nibdew minn ta' ġismek, liema il-parti favorita ta' ġismek? Naħseb hawn. Spallejja. Spess jgħid naħdmilhom issa qed nibnihom qed jaġbuni kif qed jidhru. U f'ħadd ieħor liema il-parti favorita tiegħek? Kejn nitkellmu fl-irġiel u fin-nisa. X'jogħġobni fin-nisa? Eżatt, lej mara, fej tara hekk biex tgħid jinnaf biex tgħid mara din hekk liema parti tħarsilha l-ewwel mara. Wajja. Xħan istema ħazin. Le. Wajja ma kullħat. Għax mara figeru jisi. Somma naħseb iktar il-witch ta. Il-witch? Il-witch li iktar u simpati. U raġel. Għawek ma nishtajden naw. U tara ħezi għawlu raġel. Għanna nisa nħarsu li jomek. Imman batajnej, kilfej jiffukaw fraġel? Biċċa ta' fuq. Waqt il-ġiri ma jkunx moħħa hemm dik. Tlufa tkun. Waqt li nkun qed niġri, għażin kun nafx qed jiġri. Tlufa hekk. Ċoppa bajt tibda ġara. U l-aħħar domanda ta' Gilbert stejċa ħaġek. Jekk għall-ġurnata tkun istess oppost, x'tagħmel? Għall-ġurnata tkun istess oppost, x'tagħmel Gilbert? Matul dik il-ġurnata. Jem nagħmel affarijiet kieku. Għara x'jgħidlek. Għara x'jgħidlek, nagħmlu programm ieħor fuq hekk. Għat maħseb ta' x'tagħmel kieku? Kieku kont mara naħseb nagħmel ġurnata nżajjar, għax ma nafx insajjar. Nispera li nkun naf nżajjar. Jien naqta kara kont mhux tagħmel dufri. M'iniex vanitus, laqqas. Mhux ġo spa. Le, kieku nagħmel ġurnata fiċċina nżajjar, għax jien qatt ma sajjar. Ma dik m'hemmx għalfejn tkun mara, tista' tkun mara. Għalli kun mara. M'hemmx għalfejn tista' li tkun mara. Dan sessist. Ma bad kif ma tafx issajru tħobb.
għax aħna nagħmlu kollox flimkien hawn mara l-mara ssajjer u jennieq. Jekk tkun taf tiek, jekk tkun taf tiek, tkun taf is-sajjer żgur. Qed ma provajt u sajjer. Sorry, ħajkolli waqafkom, ma xiet isir il-ħin. Le, ma spiċċax tal-programm, għadu fat lilna. Timmi ċans titkellem, ismu ma tkun taħdem jew hekk jagħmel ċans ma' kollox kif il ċans. Kont sa' saqsilek, iġaf xna, iġaf xie għamilli. Inċempillu, per eżempju, biex nsaqsax xaġa li għaj, għabat jajtu. Jaqta t-telefon, kollu batlu messi, bat għassi kalkulani. U jmeri, kollu xie għu tajjeb, ċvir kollu xkin jgħamilek. U nervi, nervi. Ejtilu fuq xmerejtek l-axħar, ejtilu fuq xmerejtek. Mex merini l-iskim dmilk, mamul mill-ħalib tal-baqra. Hello? Mux mur mill-ħalib tal-baqra l-skimmed milk. Komplejt. Ilin kollu jmeri. U għand balla nervi. Xejn ma nista' nagħmel jekk inti qed takel bajra. Ġiet noqgħod titkellmu fuq l-skimmed milk u l-ħalib tal-baqra. Mela x'kif żgur. Mela m'hexx inhu magħmul. Ih, taf, jiena bdejt ninsist li hu ħalib tal-baqra. X'kumat. Le, hi mhux vera. Meta xi x'inhu. Le, għax peress li jkun x'kumat, imbagħad jinbidlu l-molekules, ma jkunx tal-baqra. U t-tektika tal-baqra. Ara, ara, għak meri wkoll. Kinti kont hemm nofrin kien ismani. U t-tektika tal-bajra. Intek takel bajra u jgħod jitnervess. Min antipat, kalli. Isma, u fuq kollox l-essi t-tkelmu bejni tkun fuq jgħax t-nismakum, ta' ma' fxek kendu najtu xie. Le, vera, eh? Kalli sija kera li għandis s-sajf naħdem, flok t-naqqas s-saxan li rius kom, dek li għatom għatom. Xkirti t-najt. Xkirti t-najt. Mal fejru t-najt fuq. Eh, għad, madu. Nsejt, nsejt. Il-ħin tal-crossword. Manolita għandek ħafna talenti, però talenta sfin, iktar ma jgħaddi żmien, iktar qiegħed jiddeġenera. Mhux vera, di kollejra. Issek iż-ziffa. Qed titkessa. Manolita. Manolita tkessa quddiem. Known as iż-ziffa. Iż-ziffa? Mela, Aziz Gilbert u Aziza Claire wasal il-ħin tal-crossword kif tistgħu taraw hekk għandna din it-tisliba Manolita ħaddikom diversi ovvjament domandi, ħankun qegħdin nistennew risposta mingħand kull wieħed. U waħda minnkom, ġifri l-ewwel waħda ħatkun iddirezzjonata lej Gilbert, it-tieni waħda lej Claire, u neqgħu għaddejjin b'dak il-mod, tajjeb. Nibdew b'Claire għax tiġà xorta tiġi taħbis fin-nofs. Ħanibdew bik għax xorta tiġi taħbis. Żgur mhux ħanispondi. Ejja. Tibda b'Claire? Tibda Claire. Tibda Claire, għadkom 20 sekonda, tlaqna. Waħda wieqfa. Tinżel l-isfel imma qatt ma titla' l fuq. Tinżel l-isfel, però qatt ma titla' l fuq. Proses, tajba. Kont tafa Gilbert. Tadi, xita. Tnej minn duda, Gilbert. Ismaħħa sew. Missier Mary għandu ħames tibniet. Nana, nena, Mary. Nini, no, x'isimha l-ħames wild. Mary. Tajba. X'kienet di? X'isimha l-ħames wild, kif kont tafa? Tu minn dudi. Tnej minn duda. Tajja. Kemmin, bravo, Gilbert. Bravo, ekk. Kif kont tafa dira l-karta, zgur. Proses. Għaxdik. Għaxdik ċajta li d-dus. Ara, ara meħ. Mej, ġun, u xismu t-tifajlio. Claire, tlieta wieqfa. Mill istess kantuniera jirna xxila d-dur ma d-dinja. Oh, minn ma nafix, ta? Mill istess kantuniera, kantuniera. Nemmek u d-dur ma d-dinja. Imma dejjem tiqfa fil-kantoniera. L-istess post. Isa. Zero. Bolla! Tiqfa fil-istess kantoniera u d-dur ma d-dinja. Ej, kemmi tajba. Nżawni il-kidbajja naqra għand il-marker qiegħed jerħili. Ma kullim kienu qiegħed nikteb kontra idejja. Mhux għax nikteb ikraħta, għax ma nikteb xi krajin. Gilbert, erba' minn duda. Erba' minn duda. Ta' Donald Trump. Skużawni, inti ġibtu ħda ħażina, x'vera, Claire? Mela. Ih, sitta ħadd tgħidli, jkun ġa anomali. Għax nella mhux jimpregnin. Għax kull waħda li titilfon ifaqulkom waħda, skużawni. Claire erba' sorry, Gilbert erba' minn duda. Ta' Donald Trump hija l-aktar waħda popolari.
Għandna kaxxa niqsaw. Għandna kaxxa. Mux jgħu. Għafa jien. Meta ħadd jgħidu? Melania! Meta ħadd jgħidu? Melania! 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 Għax jekk ngħidu, ma jkollix. Sigrit. Tajjeb. Thanks. Ħafna nitra. Ija f'kaxxa waħda, x'dik it-tra waħda sinju. X'tagħmel hija, mhux jiena krejajta din il-crossword. Tajjeb. Jalek ma nis naqtawha. Fuq dik il-belt bil-ħak kellek. Imma fil-crossword ma tagħmel. Ta' Melania, ta' Melania. Fil-crossword ma tgħodx. Mela, sitta wieqfa, Claire. Le, Claire, Gilbert, sorry. Għandu l-idejn, pero ma jċab-ċabx. Arloċ. Proset, arloċ. Edi? Tajjeb. Dro. Dro. Għanna l-mistoqsija bonus. Proset. Tajjeb. Irna xinna nejdu smani, pero taqblu mi għajek nejdu li damur tuħafna ħjar mill-eżami tal-Form 1. Le, jina mit-nejt, jibtont nejt IB. Jina li għamurtu għahjar mill-eżami tal-Form 1, no, da, l-eżami tal-Form 1 għamurtu inqasu. Le, inti laqas bisrajta jinti, għamint il-mezz kollu. Laqas rajt għomna l-żess. Le, aħna ħajkonna fuq għal-moment zer ta' publiċità kif nġura. Ħanitkellmu naqra u ħanisimaw naqra affarijiet tal-era ta'kom, tad-disajnijat u żgur ħatmorru tajjeb. Tlaqna ftit reklam. Very good. Xop. Sfortunatament wasalna fl-aħħar naqra tal-programm tagħna, però jien kif ngħid dejjem kull nhar ta' tlieta lill-mistednin tagħna, aħna nkunu għawha kull nhar ta' tlieta, ġifier meta tridu nhar ta' tlieta fit-9 kwart inkunu għaw il-bit miftuħ. Ejja huwa għodu. Eżatt, ejja huwa għodu. Claire u Gilbert, l-era tagħkom hekk iż-żmien taż-żożija tagħkom ejja nsejħulu hekk. X'era kienet? Hekk xi tqis? Aħna 90s. Gilbert, 60s? Late 80s. Ixtiq ta' kont fil 60s, sa' kif? Anki jen ixtiq. Flower power. Il-90s aħna u jizu, ma terġa jiena nqisu wara. Jien pensi kont batturusa zaħira, jisni bat meta kbirna naqri ktar bdejn għangaw dwek. Taftiq, ma somma 90s vera żmien sabiħ. Dak kont, ma tafix inti di, kun għamlu xarnek, tiftakar int. Tolli jek un bat nizzilek. U kini kollok għawek, għawek. Un bat late 80s. Flim kien sejri niċċelebraw id-disajnijiet per mezz tal-mużika tad-disajnijiet. Għaddeja diskussjoni li mi ta' zminom li mi jiex ta' zminom, pero daw tiftakruhom żgur. Il-kaset? Il-kaset, so. U l-ħanut li kienem il-belt tiftakruh. Tal-kaset, il-kaset jintaqħdeħ. Il-kaset jintaqħdeħ. Dejdak jgħdej tal-ħalib. Veru. Inti laqtum tinti. Mela, mela, ħdej xulxin. Dakkazet l-ħalib. Imma peres li kuħat. Imma peres li kuħat kien l-intaqem, kont t-specifika. Jek ux tejta l-ħalib li fajta l-kazet. Bizgur t-intaqaw, xvera. Isma, f'dawk il-kazet, f'kull wieħed u f'kull kaxxa minnum, hemm lirika ta' diski ta' disajnijiet, pero maqluba bil-Malti. Aħna ħalli tolbukom tieħdu waħda kull wieħed, ħat tibda Claire tista' tibda mill-ħadra. Ħataqrom u ħat ipprova tgħidilna li hija. Ikollha ċans tibda l-ewwel.
انتو وشانس احنا دايم مستنى يديلك شنا من كنت احلق بالبيت كنت احنا بالريتم وما بالمالتي ريتمو وزفنا كومبانية الروح توسع كل مكي اولي دي كل هناك اللي برا ما هو كنا اتمانا تستا توسع فلاريا اللي ميت ديسكا كلام يا الباسيوني ريتم ازا سروش بيرا طيب طيب برافا كلام سوفم شنقالا شنقالا din sejta Gilbert. Le, niftakar. Ġita żminna. Konna nistnu Lexi sejja bil-verità. Ħad nisimgħuna qara l-Gilbert issa. Tlaqna għandna Gilbert. Nisipos bl-Ingliżi. Liema waħda jiġi. X'inhi l-imħabba. Ej Isa. What is love? Baby, don't hurt me. Ma bil-Malti, kif tiġi? Kanta ħinna bil-Malti. What is love? شيني المحبة تربية توجاني ما نعرفش Baby don't hurt me Baby don't hurt me نطلع من راسك What is love؟ بنت الجيلبرت وكولو عملنا رانينج ستيب كلام اي سي سارة كلام من جوا مية ما ينفعش ما تستاش بالتحكم لا اصلا استنى Naqqa l-maġġeri, għakta l-bilġiri. Ma tistax t-tizlo, t-tizlo biex ta' mux. Mux fuq tapiti, dak iż-żmien kħiċ s-sil fuq tapiti. Eżat, t-tizlo. Le, t-tini u l-axħal kanzuna t-talik. Kħiċ t-tjaq ta' l-axħal kem minnħu? L-axħal wahda, l-axħal wahda. Zom. You, kan daħile? Bil-malti, bil-malti, daħlet fija mill-lura. Tejx ħajja tal-solitu, meta għamet fil-ħodu, u tal-ħodu għal-ġurnata kienet għada tibda, fetħe tajneja u għalet ċodu għadin, milli ġurnata li taħdem. Ija ġurnata biex toqqot tila iċċe, maċċarni, naħseb bit-taljan di. Bit-taljan, bit-taljan, tanto għagġile, għanka dajek mi diċ, jilli ġil-lonli, braċċar. Ma diċ fuq it-tajnet. Bdiet fuq it-tajnet, ma beres li mħafna kelim, un bat għabżet it-tonalita tal-mużika. Ace of Base daw kienu? Ace of Base. Ace of Base. Ejna jidu, mux ħazin. Intu ma tafux li jina nkunna fil-lirika kolla ta' kull Gilbert, ċanna. Kolla skun tafja. ċanna Gilbert, hemm. Di na na na, is-sifla xija, il-ħoslarja. Saturday night, I feel the air. Saturday night, feel the air. Tibda tisfom bħalek bejt. Xanam lek tijaj, xaneħa toksal uċċata. Għanġennek, sifla xija, isfin, inħob kif tiċċaqla, bejt ħelu. Ejja, għandajna, bannajna. Bakkala għlada bini. Lewa letta ta' Saturday night, be my baby. Saturday night, Wickfield. Prosa tej ħaċir s-saha. Diki, tajba. Prosa t-nisema off-feed. Klero Gilbert, grazzi tal-li kontu maħna l-lejla, vera għadna għost bil-kumpanija ta'kom. Għanna nħan nitkellem għalija, għad għost bil-kumpanija ta'kom. Anka jien, anka jien. Ma' spiċċal program. Għad għost. Anka jien. Kienu liktar għess, veterani ma' vera, skanta. Jiena tħajwa għawna programma xkun boring, bis simu nħanza. Dimma le, vera, għad għost, għad għost. Għax dar tejn sirot. Għadkom fuq ek. Għadna fuq ta'n, għadna ridua. Għadna tiġri. Ridua. Kler tiġri. Grazzi għafna tal-li kontu maħna. Għana li Klera Nergalzej, grazzi għal Beauty Team, għanna Cleopatra Treatment, għatmur għand Antonella għant il-team taħħa, għamlu l-ek milkshake hair treatment, milk facial, milk manicure, insomma, għajħdu f-sebi għat uħroċ minn emmek vera rilassata. Għalik Gilbert, grazzi għal Armorol, għanna skorta ta' prodotti sabiex tuħossib il-kura tal-karotza tijak, ġveri għandek xampu għal-karotza, għandek bżon, jgħaw, għandek bżon, għandek bżon. Thank you. Għalli minnawn u l-qoddimek tibda tuħossiba. Tajjeb, għandek ukoll rigal grazzi għal Guess Jeans, għalikom hawnhekk kara, għanpoġġulkom. Hawnhekk kif ukoll grazzi għal Lasco Supermarket, kont se ninsa grazzi għal Lasco Supermarket għalikom għandna voucher sabiex
skont tistgħu tmorru l-Lasco supermarket u tagħmlu s-supermarket shopping tagħkom. Issa Gilbert, peress li aħna tajnik ir-rigal ta' supermarket shopping. Darba ħanġi nsajjer. Jien kont sejjidlek issajrinna u tisidinna d-dar. Aħna sidinnik l-appartament tagħna. Issajrinna. U qabel ma niġu ovvjament inżuruk tista' tmur għand il-priveman u għandek xarikra u għandek barbering services u għandek għand il-privet. Tista, mela, tista. Neġu nġibu l-ek, tabar sem dan ġbijom, nġibu l-ek set, u għad kanta. Grazie ħafna Rajni għalbek, pero nasib ħajr ti prezenta kler mill-it kanta. Rispet kollu. Nirringrazzjakom tal-li kontu maħna, grazie Manolita. Niltaqaw il-ġimgħa d-dieħla, nibdew flimkien ix-xahar ta' Marzu l-ġimgħa d-dieħla. Eżatt. Aħna ħanħallukom, nixqulkom il-lejl tajjeb, saħħa strieħu għax għada kif għedna jibda x-xahar ta' Marzu. Saħħa, ċaw. Show Off TV miġib lilkom mod esklusiv grazzi għal Hyundai. New thinking, new possibilities. Lasco Supermarket. Ura kif ħat għamelu ġif mistu ġilla l-fawru? Għax nixi għawna kun għattak tejnu jien? Allora s-sejk vera ma jtijom nukx. Vera l-essa li tikxfu jint? Ma nikxfux. Mux li lu bis kolla nikxifon. Għandek naqam bit tajba. Malta ħenina u għarna xieħdiffina, Ma, għagġil nix nuqat nħosni ħazin li ftaq qalbi mija kien kellha tal-boħra minn illek xi. Fuq xiex tixtiequ li nitkellmu fis-sijasa xi ntellu. Jien tal-idea li tgħidilna l-istorja tagħha Amy. Ma fi ħanqbad nibda. Andre, li qed tiġbi ħafna nfus fuqek l-iskola ħir tagħha. Tiġbi twiss attenzjoni lejk. Mhux attenzjoni moħħok. Bingo Karl! Għandu marfin gay prince ta' seħibna. Min sapaw, għax qed nipprova nifhem. Nifhem kif alla jista' jippermetti lil dawn in-nies jagħmlu dan kollu għandu xejn x'jaqsam mal-fidi. Meta jkollna l-poter f'idejna, irrid li nkunu nfiltrajna kullum kien. U dan wassalna l-mistoqsija li jmiss. Qed tiddubita mitmexxija Torjan u x'hekk. Għal fejn qed tistaqsi din il-mistoqsija? Possibbli m'għandekx kurjetà ma' min kellu relazzjoni Leo. Tio Manuel ma rewissihom dwar Diego nista' madwaru. Sema li qed tagħmlu xi affarijiet bil-moħbi tan-nies.